Sal-aħħar ta' din is-sena fl-Isptar Mater Dei u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex se jkunu qed isiru ma' 3000 CT scan lilin minn dawk skedati. Ħabbar dan f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne li qal kif dan ser isir b'investiment ta' €400,000 bis-CT scans mistennija jiġu amministrati lil pazjenti b'mart tal-kanċer u tal-qalb. Il-Ministru spjega kif preżentament f'Mater Dei jsiru 150 scan mifruxa fuq 3 scanners, fil-waqt li fl-Isptar Tgħawdex isiru 150 scan fil-ġimgħa bi scanner wieħed. Qal li radiografi se jkollhom sessjonijiet żejda lil hinn mill-ħin tax-xogħol normali tagħhom sabiex jiffukaw fuq l-onkoloġija u l-kardjoloġija. Sostna kif għaddejja ħidma favur espansjoni fl-infrastruttura tas-CT scanning f'Malta, hekk kif scanners ġodda huma ppjanati fl-Isptar Ġenerali Tgħawdex, San Vincenz de Paul u aktar il-qoddim fiċ-ċentru Ċensu Muran. Din hija inizjattiva li l-Gvern ħadd iswih €400,000. B'dawn l-€400,000 sal-aħħar ta' din is-sena aħna beħsiebna li nagħmlu b'wieħed ieħor 3000 CT scan extra. Dawn huma scans li ħajsiru out of hours, ġifieri ir-radjologi u ir-radjografi tagħna tal-Gvern li jaħdmu ġewwa l-Isptar Mater Dei kif ukoll l-Isptar Ġenerali Tgħawdex ħajkunu jiffukaw f'dawn is-sezzjonijiet biex pazjenti li jbagħtu b'kanċer u pazjenti li jbagħtu b'mart tal-qalb ikunu jistgħu jinqdew bis-CT scan fil-ħin propizju, fil-ħin f'waqtu. Il-Ministru semm jgħid li l-istrateġija tal-Gvern hija sinonima ma' dik tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fejn qed issir enfasi sabiex kura preventiva u dijanjosi f'waqta twassal għal aktar kura tal-mart fi stadju bikri. Fil-waqt li ringrazzja lill professjonisti tax-xogħol essenzjali tagħhom, il-Ministru faħħar l-impenn li jieħdu l-professjonisti biex ikomplu jżidu n-numru ta' CT scans li jamministraw sabiex tiġi indirizzata l-lista ta' stennija.